Il-parkeġġ f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun ser jiġi kkonvertit fi spazju aħdar għat-tgawdija tal-pubbliku. Iż-żona ser tkun qed tara investiment ta' miljun u nofs ewro mill-Fond Soċjali u għall-Iżvilupp Nazzjonali biex bekk isir ix-xogħol ta' tħaddir. Minkejja dan il-proġett ta' tħaddir il-parkeġġ eżistenti ser jibqa' disponibbli bil-ġnien elevat mistenni jinbena fuqu. Dan huwa l-ewwel proġett minn total ta' 4 li ser jinkludu tħaddir f'żoni urbani, l-oħrajn ser ikunu f'żoni bħal Ormi, fil-Mosta u f'Ħażabbar b'investiment totali ta' 4 miljun u nofs ewro. L-implementazzjoni tiegħu ser tkun qed tieħu ħsiebu l-fera Green Surf fih dan il-Waste Surf. Il-kap eżekuttiv ta' Waste Surf, Richard Bilokka, jiddeskriva dan il-proġett bħala kunċett innovattiv li ser jinfirex f'aktar minn post wieħed u li huwa l-ewwel tax-xorta tiegħu f'pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza Alex Muscat spjega kif dan huwa proprju lan għaliex l-inizjattivi tal-programm ta' residenza qegħdin jattiraw investiment dirett barrani li qiegħed ikun investit fil-komunitajiet Maltin u Għawċin. Għalhekk kien twielet dak il-programm, għalhekk aħna naħdmu biex inġibu l-investiment internazzjonali biex nużawh fejn l-iktar li hemm bżonnu u bla dubju naqblu lkoll li jkollok iktar spazji miftuħa ħodor biex jitgawdew il-familji tal-akkwata hija xi ħaġa li hemm bżonna. Il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Aron Farrugia innota kif din hija triq il qudiem li tara aktar tħaddir fiż-żoni l-aktar urbani fost inizjattivi oħra bħal ġonna vertikali u inizjattivi ta' tħaddir ta' djar. Huwa ġnien fejn il-familji tal-madwar jistgħu jirrikrew rwieħhom u jkollhom il-ħin ta' mistrieħ tagħhom mingħajr ma jkollhom il-bżonn li jitlu f'karozza u jmorru lejn il-buskett lejn taqali u d-żoni l-oħra li huma komuni fost il-Maltin u l-Għawċin. Ora ħares il-qudiem biex dan il-proġett ikun ta' eżempju ta' kif nixtiequ naraw il-pjazzett tagħna, il-postijiet fejn nistgħu inħaddruhom biex mill-gris immorru għall-aħdar. Ix-xogħol mistenni jibda fil-ġimgħat li ġejjin bit-tlestija tiegħu sa 9 xhur oħra.